Din is-sena se jkunu 6,827 in-numru ta' persuni li jieħdu lura ħlas fuq ir-reġistrazzjoni tal-karozzi mħallsa żejda fi żmien amministrazzjoni preċedenti. Li dan il-ħlas żejjed jingħata lura kienet weda elettorali. Wara li fl-2014 kull min ingidem ħabiċċa minn semu wara bdew isiru ħlasijiet sħaħ. Din is-sena hemm allokati 4,800,000 euro għal dawn il-ftit aktar minn 6,000 persuna. Meta wieħed iżid dawn mal-ħlasijiet li diġà saru ikunu gawdew 45,485 persuna, bil-valur totali jkun 14,500,000 euro. Il-ħlas għal din is-sena se jkun għal dawk il-persuni li ħallsu taxxa żejda lura fis-sena 2006. Wara li fis-snin li għaddew ingħalqu l-ħlasijiet ma' dawk li xtraw il-vettura fl-2004 u fl-2005. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għat-Trasport Joe Mizzi fisser fid-dettall kif il-Gvern żamm ma' din il-weda. Fil-fatt torejna li kemm dak li konna għedna mhux kien gimmick kif għaldna il-Partit Nazzjonista meta kien fil-Gvern, bir-realtà dak li wedna tinwettquh. Fil-fatt iva qed nerġa' nagħtu parti oħra minn dak li wedna li ħanatu qed nagħtu ta' snin waħda wara l-oħra. L-ewwel konna tajna fl-ewwel darba konna tajna xi ħadd il kulħadd u mbagħad tajna naqsmuhom bis-snin. Issa wasalna biex nagħtu dil parti li jmiss u fil-fatt issa mix-xahar dieħel issa jibda biex dak li jkun jiġi infurmat biex japplika. Fakkar kif l-oppożizzjoni li kienet fil-Gvern kienet qalet li miżura bħal din twassal biex jiżdied id-deficit u d-dejn jisplodi. Iżda mhux biss dan ma seħħx tal-li pajjiżna l-ewwel darba jitkellem fuq il-kelma surplus star il-Ministru Joe Mizzi. Il-pass li jmissu għal jintbagħtu ittri lill-applikanti li huma eligibbli li mbagħad ikollhom sa 28 ta' April ċans biex jibagħtu l-formuli bid-dettalji lil Transport Malta. La darba jitħallsu dawk li xtraw fl-2006, il-Gvern impenjat li ħallas ukoll lil dawk tas-sentejn ta' wara.